Kontaf li leqdem porċissjoni tal-ġimgħa l-kbira toħroġ mill-Knisja Santa Marija ta' Ġiżu u hija organizzata mill-Arti Konfraternità ta' San Giuseppe tar-Rabat tal-Imdina. Id-devozzjoni li l-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu ħadet spinta kbira l-qudiem mal-wasta tal-Patrijiet Franġiskani Minuri f'Malta fl-1494 li wafqu l-kunvent u l-Knisja tagħhom fir-Rabat. Ma' din ingħaqdet l-aktar fratellanza antika fil-gżel Maltin, dik tal-Arti Konfraternità ta' San Giuseppe. Li kien ilha mwafqa minn qabel is-seklu 16. Din mill-ewwel ħadet f'idea l-organizzazzjoni tal-porċissjoni li skont dokument tal-1591 fir-Rabat kienet diġà issir għalkemm mhux kif nafuha llum. F'dan iż-żmien bikri l-porċissjoni kienet toħroġ mill-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġiżu tard fil-għaxija u tidħol lura l-ħabta nofs il-lejl. Xi doħra ta' kemmija antika din il-porċissjoni huwa d-daq melankon ko ta' s-soffara u t-tambur, drawa li ġejja mill-Limoddi. Id-drawa tal-penitenzi, buċċhom mammat, ikaxklu l-ktajen jew jerfgħu s-slalep u korra tilbidu tagħha fir-Rabat. Ma jistax jonqossi bħala l-eqdem porċissjoni f'Malta, din tar-Rabat ma tkunx imdina b'opri artistiċi antiki mill-Lisba, imma li sfortunatament illum uħud minnhom m'għadhomx intużaw. Il-vaja tar-Rabat li huma 10 huma taħlita ta' xogħol antik ferm kif ukoll xogħol riċenti bħal mill-vaja tal-10 stazzjon li unika fil-gżejjer Maltin. Dawn opri jakkumpanjaw il-vaja tal-passjoni li fir-Rabat ilhom jeżistu mijiet ta' snin għalkemm ħafna minnhom inbidlu tul iż-żmien. Xi data dan hija l-vaja tal-marbut u l-korp ta' Kristu Mejjed fil-monument li jitqisu xogħol tas-seklu 16 li huma l-eqdem statwi fil-gżejjer Maltin. Thank you.